Qabel ma ndirizza lil folla numeruża fil-każin taż-Żejtun il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tkellmu wkoll tliet kelliema li saħqu fuq tliet temi li bħalissa qed jiddominaw il-ħsibijiet tal-poplu Malti: is-saħħa mentali, l-ambjent u l-beħ tal-isptarijiet tal-Gvern. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Janice Katkuti saħqet li jitrabbit fiż-Żejtun u l-parti l-kbira tal-memorji tagħha kollha jduru madwar wied ta' Bulebel. Iżda llum dan il-wirt naturali ta' pajjiżna se jintilef minħabba l-iżvilupp li qed jiġi approvat. Madankollu saħqet li l-Partit Nazzjonalista se jkun leħen għan-nies. Importanti illi aħna il-ħin kollu nipprovaw din l-arroganza kbira li l-Gvern qed jitratta biha lin-nies u joħnoq ilhom leħen natuwa ċans biex insemmaw leħinhom. Dr. Delija u l-partit tagħna u eżatt il-kontra. Irid jisma', irid jixtar u jintuża biex jipproteġġa, jipproġetta lilna li ħna u l-sentiment dawn in-nies. Din il-politika ġdida li Dr. Delija għandu tant tal-qalbu. Id-deputat Stephen Spiteri fost suġġetti oħra tkellem dwar is-sitwazzjoni tal-beħ tal-isptarijiet tal-Gvern. Stephen Spiteri qal li dan il-Gvern mhux jifhem li mhux qed jagħti garanzija ta' servizz sigur tas-saħħa lill-poplu Malti. Tenna li l-Partit Nazzjonalista għamel diversi laqat ma' unions u għaqdiet li operaw fil-qasam mediku fejn żied li l-oppożizzjoni qed turi kemm hi kostruttiva. Meta tara l-ewwel kumpanija illi ġiet fdata biex tmexxi il-Vitals, il-VGH, din li suppost mexxiet għal 30 sena wara 20 xahar waqfet. Għax qalet sabet diffikultajiet finanzjarji. Għaliex meta għandek il-privat, li l-privat qiegħed wara l-profitt, li l-privat m'għandux ruħ soċjali bħal m'għandu l-istat biex imexxi, malli jinqalan top, jieqaf. U min sejbati? Il-pazjenti tagħna, l-anzjani rikoverati, il-ħaddiema li huma nċerti li l-kundizzjonijiet tagħhom ma jafux kif huma. Il-Gvern tal-ġurnata irid jindirizza dil problema għaliex aħna mill-oppożizzjoni se nkunu qed naraw illi dan il-kuntratt iħares lil poplu Malti wawċi u mhux lil min qed imexxi u jamministra dawn l-isptarijiet. Dwar is-saħħa mentali tkellem id-deputat nazzjonalista Mario Gallia fejn tenna li dan il-Gvern ħela 5 snin fis-settur fejn minflok bena fuq is-suċċessi tal-Gvern ta' qablu waqqaf dak kollu li beda Gvern nazzjonalista. Madanakollu u rringrazzja lil professjonisti li jaħdmu f'dan il-qasam. Meta tkun fil-glorja tal-poter, tal-anqas tinsix lil dawk illi poġġew kemm. U Sur Prim Ministru meta dabbanduna il-kura ta' saħħa mentali qed tinsa u tilab bil-ħajja tan-nies fosthom ta' ħafna nies li poġġew kemm li vvotawlek u li bħalissa dejjem minn problemi ta' saħħa mentali għandhom bżonn il-kura mhux qed isubu għax int abbandunajthom, insejthom u armejthom. Mario Gallia saħaq li dan il-Gvern m'għandux pjan għal strateġija fis-settur tas-saħħa mentali, iżda għandu pjan għal korruzzjoni.